ħanna bil-qeda fuq siġġu tal-qasab bil-libsa tal-weda titħamra bizmin Tonino fħoġora Mismu d-dija Għal-sid u sidrija Mellawni ġonġilin Wicċa bil-nimex. Għajneja miksura. Ftit safra u madura. Bil-mort u bil-em. Tonino paċitla. Li għada kem titla. Tonino bħal-warda li fetħed bil-kem. Idonna trid titħaq mad-daħqa tmutilha. X'in taħseb dak lieħor? Li għadilha. U ftit li baqala biex tmur taħt it-trab. Tonino jiftakar il-biraħ l-iskola kem daħak kem għajja kem qabes kem wola Wiċċu jiddawwar għal-sema bl-asħab.